F'dawn il-ħinijiet nagħtu tislima lill-personaġġi Maltin, illum għandi personaġġ kbir, illi żgur. Ħafna minnkom, ħanġibulkom ħafna ħafna memorji. Il-komiċi ta' f'pajjiżna u anki ċ-ċajt li kien jgħid u l-makjetti qed nirreferi Sinjura Ħatcliffe, jiena nseħħu leġġendarju. Qed nirreferi għal Charles Clouse illi żgur ħalla ħafna u ħafna memorji warajh, illi żgur illum se nġeddu daw il-memorji u anki ftit kliem għaliex ħajtu ma sax nipprogonaw ħajtu kollha f'daw il-ftit li għandna m'għandna ħafna x'nirrakkuntaw ħafna stejjer ukoll illi anki u wassal l-tfal tiegħu. Illum ħanltaqa' mat-tifel ta' Charles Clouse u għandna wkoll il-pronipotija li tiġi jiġi l-buznannu tagħha għandna lil Alan, it-tifel tiegħu u lil May. Nagħtuha merba lil Alan Clouse u lil May li jinsabu magħna. Hello May. Hello. Thank you. Ħalda fuq sibtek. Hi Alan, grazzi. Poġġu, poġġu, poġġu bil-qiegħda. Xejn, grazzi lilek għaliex aħna. Dik qed vera interessanti biex sibna lil Alan. Konna ktibna Facebook u millew għalunna dak is-sibu hemm u sibu hemm u Alan jgħid magħna. Ġibt la ruża rami għaj. Mela, li u fil-fatt, żgur illi May ma tiftakrux il-buznannux. Insomma. Għaliex, meta fil-fatt twilidt inti. Kemm kellek May? Six? Six months. Kellek six months, ġifieri ma tiftakrux. Fil-fatt Charles Clouse illu li ħalla dinja seba' snin, May għandha seba' snin u ftit illum il-ġurnata. Però għandha vantaġġ għax viċin tagħna, għax għandna noqogħdu ma' skala. Viċin tagħna hemm il-ġnien nsemmi għalih u hemm il-bust. U spiss naddu minn hemmhekk. U l-iskola kont se nsaqsiha di għaliex hemm bust hemmhekk, hemm bust ukoll ta' sliema. L-iskola l-iktar wieħed viġin li għamilna l-isla. U l-isla, ekku. Tgħidilhom l-iskola li hemm il-bust tan-nannu hekk tal-bust nannu. Ġieli. Ġieli. Mela, Alan, Charles kien jaħdem id-dockyard. U kien fl-1942 fejn beda koll, xu, kien beda il-famous grupp ħanajtek. Jiena missieri kien żvinturat għax terba' snin telaqhom missieru. Kien minn Huddersfield u telaq il-familja. U trabba bla missier. U d-dokjart kellu jidħol u kellu x-xewqa li jsir perit dejjem, kien draftsman perit. U kellu jidħol id-dokjart bil-fors. Daħal apprentice, id-dokjart biex jgħin il-familja, ovvjament, ġifieri ommu kienet tħejt xi ħaġa lin-nies biex forsi tiġbor xi ħaġa tal. U daħal apprentice id-dokjart u beda jaħdem minn hemmhekk. U insomma beda tiela minn hemmhekk. U mbagħad hemmhekk nibdet dil-istorja tal-palk għax minn hemmhekk nibdu l-Stage Commandos. Dawna kien jintaqgħu fil-break bil-moħbi. Fim kima Johnny Catania? Johnny Catania, kien hemm Lori Bellizzi, kien kellu flaut mouth organ, kien juqgħod idoqilhom. Ma kienu jgħidu xi ċajta, xi makkjetta, insomma. U kienu jintaqgħu hekk fil-break, kulħadd ipoġġu xi ħadd tassa, għandha kienu jagħmlu xi ġixtiet wafel, jitilgħu fuq ta' parsi l-palk. U dejjem jżidu n-nies dejjem kulħadd jgħid li xi. Hija interessanti li l-papa tiegħek, Charles, xtaq isir perit. Da tinsix iż-żviż minn il-gwerra, eh? Xtaq isir perit bħala professjoni tiegħu. Hija dik kienet ix-xewqa li draftsman perit. Imma minħabba ċirkustanzi. Minħabba ċirkustanzi kellu jgħin il-familja kellu jidħol. Però żgur dak li għadda minnu minn missieru ma reċiprokax fuq komanzi tagħkom imħabba ekstra. Anzi ħadmet il-kontra. Ħadmet illi hu għamel ċert li kun protettiv fuqkom. Li aħna jkollna l-missier. Jiġifieri dik ħadmet veru, ħafna ħadmet. Intom qegħdin tminja u x'hekk? Tminja, wieħed mejjet. U dik nibqgħu nsemmu xi affarijiet, pereżempju nsemmu Radju Muskatieri li żgur huwa. Dak imbagħad dak mid-dokjart imbagħad ħarġu l-Stage Commandos għax darba minnhom induna insomma l-ammiral id-dokjart u batalih. Dak li għawna ħna jien daqshekk il-ġob, speċi ġejja tiegħi. U qallu naf x'qed tagħmlu, qallu naf li qed tagħmlu bil-moħbi, qallu komplu għamlu għax qed ferħu n-nies fil-bombi niżlin. Il-bombi niżlin qed iferħu n-nies qed iferħu l-ħaddiema. Qed tifhem. Qed iżhom bombi ċajt. Hemmhekk rajna wkoll ritratt il-familja kollha tagħkom, naf il-familja kif kienet importanti għalih għalkemm telqu missieru. Anzi, rrit li kunem mal-jom,
U kien hemm hekk għalikom ħafna żmien, però naf li il-komiċi, il-biċċa kbira, din hija xaġa internazzjonali mhux pajjiżna biss, imma li jdaħqu l-ħadd ieħor, però ma jsibux min idaħħaq lilhom fiċ-ċirkustanzi meta anke huma jkollhom l-inżul tagħhom ukoll. Charles kien jgħaddi minn dawn l-affarijiet, irid imur idaħħaq in-nies imma. Mala, minn jaf kemm għax aħna 8 u 8 tfal mhux ċajta, ġifieri daqqa ma jiflaħx dak, daqqa ma tiflaħx dik. U minn jaf kemm il-darba kien ikun qiegħed fuq il-palk, qed jirrex, qed idaħħaq in-nies. Fl-intermission jidħol jiġri, telefon, kif għatanda deni, għatanda deni per eżempju, għatanda, tifem, jarġa jħroġ jidħak. Metri jkun qiegħed, moħħu qiegħed jgħoden, għax. Mhix faċli. Waħda mitfall qiegħda. Meta sir taf illi ħallina, x'kienet tista' taf li kontu miegħu? Ħallina, missieri ħallina, ma konna nafu aħna li x'inhu ġej. Però b'sartu wiex daqshekk ma. Ma b'sarniex daqshekk viċin, għax per eżempju jien fil-ħodu kont mort, kien qiegħed Karen Grek. U mexxejtu, u mexxa biċċa ġifieri sew, mexxa mis-sodda sa morna sa reception, poġġa bil-qiegħda u rġajna lura. Bet fil-għaxija, waqgħda fil-ħodu. Ġifieri ma b'sarniex li daqshekk għax nidhem se jmut, mhux qed jimxi, ikun qiegħed gravi ma jitkellimx normalment. Ġifieri xorta ħsadna. Xorta, fimni, għalla volja t-istenna, t-istenna, fil-ħazla dajem. Muxek. Il-kera kienet tagħna li ommi kienet ma tiflaħx, kienet ila ma tiflaħx. U kienet qiegħda l-ister ta' San Vincenz. U missieri kien jgħix waħdu d-dar. Badda waħda missieri marat u kien qiegħed Karen Grek u ommi San Vincenz. U kien nattix tal-familja. Ta' tifla ta' ħija. U pruvajna nlaqgħu. Naħdu għom hemm għax konna nafu li se tkun tal-aħħar. U ommi all out, ġibni la ġiex nurses magħha nżomm all out, u madonna missier ma jridx jiġi. Għallu lulululul, m'iniex qiegħed tajjeb, m'iniex qiegħed tajjeb biex. U baqgħu. Ma ħassux li kellu. U baqgħu ma ltaqgħux. U ma ltaqgħux. U mbagħad dejna naħbula li la missierkom kif ma ġiex. Għax illum il-kesħa ma għax għandu sa jeħtuġu ma kemm ħaddum taħbila, niftamu ma n-nersis biex ma jmux jiġi ħadd jgħid tifhem. Tiskanta daw l-istejjer eħe. Imbagħad f'daqqa waħda rrealizzat, għax darba minnha qalt in-nisma qaltilna ma jiġixu, qaltilna ħdu lili. Qaltilna ħdu lili, għandna raħjien. Imma f'daqqa waħda rrealizzat qaltilna dak miet. U kif fir-realizzat li miet, waqgħet dawni u telqet. Żgur iltaqgħu llum, llum żgur qegħdin fl-imkien. Ntaqgħu hemmhekk. Ekku, dik hi l-istorja. Ħana ħalli naraw dal-filmat, ħa naraw dil-memorja ta' Hatcliffe Charles Lewis u niġu lura malan u anke wkoll n-nepotija tlaqna. Ħanu mux naqas filmat qasir imbaħelu ħafna. Kiku, nemmen li inti tkellem ħafna ma' d-daddi u ma' l-mami tijak. Ikollok tedlu xaħġa u d-dimmal ta' u d-eċkollu. Għada semmek li l-papa xitku. Da, taħna l-familja baqet kbira, għax inti ħallejt familja kbira, warajk. Tmin t-tfal, wieħed mejjet, orrajt. 14 il-neputi u 15 prenopotijiet. Ebqa' ħossibna għax aħna għandna responsabilitajiet tagħna li naħdu ħsibu liedna u li tulidna bħalma kont għamel int,
u ħaresna minn hemm fuq biex dejjem nimxu fi triq tajba kif kont għamilt. Grazzi Alan Klus, grazzi Charles Klus ta' dak kollu li għamilt. Ma nistaqabel. Ħaġa waħda żgħira nixtieq insemmi. U din għalhekk qiegħda hawn miegħi fil-fattillum. Eħe. Għax aħna ta' kien neputijiet kollha pronipotijiet. Sissa għadu ħadd ma ħareġ. Ħadd ma ħareġ xiex fuq. L'aħna waqsuma. Tiskanta. Din qiegħda fil-konsert tal-iskola tal-grides. Forsi tieħu tieħu xi ħaġa mill-kuzzanna. Fl-aħħar din akkumedjanta tħobb tiċċajta u tħobb titħaq u tivvinta ċaj. Jiġifieri forsi fl-aħħar joħroġ xi ħadd jagħmel bħalu. Grazzi Alan li kont magħna kif kont ngħid grazzi lil Charles ta' dak kollu li ħallina. Charles Klus kif għattu huwa leġġendarju ħalla ħafna ħafna. Affarijiet sbieħ warajh, għalikom ukoll għandi Pizza Petrus, għażel pizza favorita tiegħek, ħalli f'idej iż-żgħira. Margherita Maltija, marinara, mil-kidi, special, special, tuna, peppers and pepperoni, capriccioso, kwattro staġuni li mħatażel. Ejja. Pepperoni. Pepperoni, sbieħ għalli dik id-di, sar, sar tfal tal-lum. Mela, grazzi bej, grazzi Alan Klus, ħankun ma' kwa f'sit sekondi għara pa' umana.